Jiena nagħmel parti minn komunità ta' Sorrijiet Kontemplattivi. X'inhi is-Sorrijiet Kontemplattivi? Aħna l-ħajja tagħna hija waħda ta' talb. Jiġifieri l-Knisja lilna tgħidilna intom l-appostolat tagħkom, ix-xogħol tagħkom huwa t-talb. La huwa biex tieħdu ħsieb il-morda, la huwa biex tieħdu ħsieb it-tfal. Intom il-qalb tal-Knisja. Issa l-qalb tippompja d-demm fil-ġisem. Mela l-ħajja tagħna li hija l-ħajja ta' talb, il-ħajja tat-talb tippompja l-ispirtu fl-appostolat ta' kulħadd ta' dak kollu għandu x'jaqsam mal-Knisja u mal-umanità. Aħna qegħdin hawn biex nitolbu mhux nitqatgħu mid-dinja mhux biex ninsew id-dinja, imma biex inkunu nistgħu nkunu aktar tad-dinja. Aħna nafu x'qed jiġri barra, x'qed jiġri f'pajjiżna, in touch ma' dak kollu li qed isir. Nifollowjaw ħafna anke l-Papa Franġisku, diskorsi li jagħmel. U aħna insegwuh u nibbekkjaw ħafna bil-ħajja tat-talb tagħna. Il-ħajja tagħna tibda u tispiċċa bit-talb. Matul il-ġurnata ix-xogħol tagħna nagħmlu xogħol normali bħalma jagħmel kulħadd, xogħol tad-dar, imma dejjem idur madwar it-talb.